Milkom nilqakom għal programm ieħor 606. Fil-programm li għadda ltqajna ma' Joseph Kuxkieri. Rajnieh minn angoli differenti, angoli li forsi qatt ma kontu rajtuh qabel. Illum se niltaqgħu ma' kandidata femminili oħra. Wiċċa mhux ġdid fil-qasam tax-xandir, għandha 36 sena u toqgħod il-qrendi. Qed nirreferi għal Claudette Bella Baldacchino. Żewġ minuti ddeskrivili min hija Claudette Bella Baldacchino. Enerġija, determinazzjoni ta' fejn trid tasal, tħobb, tgħadder u tisma'. U naħseb dawn huma l-elementi kollha li jsawru lil Claudette u li forsi n-nies jafuha kemm xejn differenti għaliex bejn li tkun fuq il-televiżjoni, bejn li tkun fil-fora tal-kunsilli lokali, bejn li tkun forsi fil-fora tal-ħbieb, imma fl-istess ħin dawn huma dawk l-affarijiet kollha li jagħmlu lili. Claudette Bella Baldacchino, ġurnalista ma' One News. Ippreżentat diversi programmi kemm radju u anke television. Qed tikkontesta l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Li żar fost l-erba' kandidati nisa tal-Partit Laburista. X'ti preferi, Claudette il-ġurnalista jew Claudette il-politika? Darba kien kellha tista' tgħidli tippreferi t-tnejn għaliex it-tnejn jikkombinaw ma' xulxin. Jikkombinaw ma' xulxin dik li kont se ngħidlek għaliex proprju darba ntqajt ma' ħabib tiegħi ġurnalist kien ġej mill-Ingilterra u qalli isma' inti qiegħda fl-isfera tal-politika lokali u jien ħarist lejh qed ma jiena fil-ġurnaliżmu qiegħda. Mbagħad fl-istess ħin qed iva vera x'il-politika lokali hija dik li ssawwar il-lokalitajiet tagħna, iridu jitfasslu policies, iridu jittieħdu deċiżjonijiet u fl-aħħar mill-aħħar id-deċiżjonijiet li jittieħdu iridu jittieħdu fl-aħjar interess tan-nies. Meta kienet żgħira. Claudette kieku kelli ngħidlek ħafna affarijiet fuqha, imma naħseb aħjar li meta naqra l-affarijiet. Kienet iddoqq il-piccolo clarinet, magħruf l-aktar bħala leaflet clarinet. L-imħabba l-mużika ġiet mingħand missiera Carmelo. Jiena dejjem rid titgħallem il-mużika, imma għalkemm kienet ħarġet id-doq u darba minnhom għamlet ta' 8 snin għamlet solo ta' Rigoletto. Ma riditx jisib bħal speċi tkompli tmur għalkemm studjat. Ma riditx jisa bħal speċi, jisa ma kienitx il-lik tagħha. Dak iż-żmien Claudette kellha biss ftit aktar minn 7 snin. Baqgħet għaddejja sa ma kellha 13-il sena. Ħalli marret li kienet qiegħda ddoq il-kankan, is-Sur Mast. Għalila li wara ħafna kunċert li għamlithom weħeda. Is-Sur Mast għalila ġab wieħed minn tal-RMA, għalila ħajamela din barra. U dan ħajipprova kien qabad jagħmel kunċert u ma kienx jaf kif għandu jagħmelhom. U s-Sur Mast għalila isma' għalla daw tihomlu. Daw il-notini, tihomlu, kienet biċċa solo din. U f'daqqa waħda għatlu ntihomlu, għatlu laħħa jagħmelhom barra, jagħmelhom hawn ġew fil-kunċert. Alla le, alla inti tiġi hawn biex iddoq. Għatlu ma laħa ngħidlek kemm ħandoq jien. Ħabdetu f'pakjat l-istrument għalqet il-kwartin fil-kaxxa tiegħu u taqgħet il-barra. Daqshekk, dik kienet kollha. 13-il sena, Claudette Bella Baldacchino tieqaf mill-mużika u tmissa l-ewwel darba mal-politika. Il-politika. Dejjem kien f'moħħha minn mindu kienet żgħira, għax innannu missieri jiġifieri dejjem kien moħħu hekk fuq il-politika u naħseb li ħaġet tixbaħ lilu. Claudette Bella Baldacchino twildet u għexet fir-raħal tal-Qrendi. Raħal żgħir li marbut ħafna ma' qalba. Il-kbira fost tliet aħwa. Kienet l-unika wild tal-koppja Baldacchino għal 7 snin sħaħ. Claudette naf li hija naqa koraġġuża, tidħol għal ċertu affarijiet bruħa b'ġisimha. Il-lob favorit tagħha meta kienet għadha tifla kien iż-żibeġ, il-passju u l-lakstu. Din hija Omma Carmen. Tiddeskrivi hekk lil-binta. Claudette hija tip ta' persuna li tajt tagħmlu. Hekk tajlek irid ngħaddi minn hemm, tista' tgħidilha tgħaddix minn hemm,
Għax li jgħidilha moħħa tittamlu. Iż-żminijiet tal-iskola. L-iskola dejjem kienet brava, qatt ma ħabtitni għall-iskola, qatt ma kienet falli bil-fors titmur anke ġieli kienet tkun ma tiflaħx, titmur l-iskola. Kellha ħafna ħbieb. Kulħadd kien iħobba għax hi qalba tajba. Oħta żejra Karen Marija. Il-laħti niddiskrivija bħala persuna ambizzjuża, taf xi trid f'ħajjitha u dak li trid tara kif tagħmel biex tilħaq l-iskop tagħha. U huwa Amon. Konna naqblu ħafna. Kienu konna batti bekki, bej l-aħwa dejjem ikollok imma konna naqblu, konna l-pariri minn għandha u għadni nieħu l-pariri minn għandha. U għada tejni sar ġurnata tal-lum. Ila miżewġa lil Kevin 8 snin. Nervuża mhijiex. Ma mhux ma tantx toħodhom bellaj ma l-affarijiet jekk għandha xi ħaġa. Ejja ħanamluha issa. Sħaba kif jiddeskrivu lil Claudette? Ili nafa meta kont kelli programm Super One ħafna snin ilu u kienet taqra l-ħabarijiet, mbagħad minn hemm kont se nafu xulxin. Ma niftakar kienet ċemplet li għanet għalt li biex inkantala fil-qoddisa, t-tiċ, jew il-rendi. U minn hemmhekk ma tafx minn ma trid sinna aktar ħbieb. Kevin, hu dan iċ-ċurkett bħala sinjal ta' mħabti u Ja mara tal-ġen, ħabiba kbira tiegħi, tejn il-kulħadd. Issa huwa żmien li aħna ħbib ġenwini tagħha ngħinu lilha wkoll, nissapportjawha f'dak kollu li għandha bżonn. Inni nafa 17-il sena il-kbirija tagħna bdiet mix-xogħol għax jiena naħdem id-dwana u ltqajna hemmhekk u konna naħdmu ħafna flimkien. Claudette nafa jiena peress li għandi programm fuq Super One ovvjament sawret tabbija u somma bdiet għandi għax kien ħajżewġ xi ħadd tal-familja tagħha għandu jkun huwa u ovvjament bdiet tagħmel fil-ħwejjed u ovvjament bqajna ħbieb hekk kull meta jkollha okkażjoni dejjem tiġi għandi. Imma mbagħad għandna oħra li bqajna ħbieb ħafna u anke konna bżonn xi ħaġa, anke noħorġu flimkien, konna attivitajiet flimkien. Imma bnqidma li meta tfittxa dejjem sibta. Iltqajt magħha is-Super One għaliex fil-bidu konna biss kollegi, sirt nafa mal-ewwel sirna ħbieb mal-ewwel ikklikjajna hekk. Sira nafa għal dal-aħħar snin, ambizzjuża, down to earth, nice person, friendly, għalpin-nies. Hija persuna li biex ngħidlek hija żbukkata ħafna. Żbukkata fis-sens, ġifieri malajja jitlaqna ma mbagħad malajja għaddila, però li wkoll taf finalment xi trid x'qed tfittex. Naħseb jiena bdejt ilna nafu xulxin mill-università, mbagħad wara l-università fil-partit, wara naħseb anki jogging, il-naxxina b'imkien, kemmuna ntajna kemm darba wkoll. Ma fik kien post fejn ma nafix il-Claudette barra l-aspett politiku. L-Claudette illi nafa ħafna żmien twililu. Dakka jiena għandi d-dajsa nkun fil-Bajja ta' Santa Marija u dawn kienu jiġu jikkampjaw kemmuna. U hemmhekk sirt nafa l-Claudette. Kemm il-darba kellhom xi naqra ħsarat fid-dajsa, rrid nirranġalhom, qed tifhimni u veru sirna ħbieb.